L-Aġenzija Kulturali għal Belt Valletta se tella produzzjoni bl-isem ta' Għati Widen se tgħaqqad il-mużika sinfonika mal-videografija b'temi tal-ambjent, is-snajja u l-festi Maltin. Dan il-proġett se jestieden lill-udjenza għal vjaġġ mill-isbaħ ta' mużika u xenografija kif ukoll ħsejjes awtentiċi Maltin minsuġa f'narrattiva unika. Il-kompożitur tal-mużika sinfonika Ruben Zara spjega li din il-produzzjoni se żewġ ħsejjes tal-mewġ, it-tokki tal-kampnar u ċ-ċekċik tal-ċombini tal-bizzilla mal-orkestra. Huwa kunċert li jiċċelebra l-identità Maltija mhux biss fl-estetika iżda anki fil-ħoss partikolari tal-ambjent Malti. Giuliana Barbaro Sant mill-Aġenzija Kulturali għal Belt Valletta spjegat li din il-produzzjoni mhux biss hija unika imma qed tistieden lil dawk li se jinjarawha biex jagħtu widen lil dak li għamilna Maltin. Huwa proġett importanti ħafna għalina bħala aġenzija għax huwa proġett li jitratta l-wirt kulturali Malti fid-dimensjonijiet kollha tiegħu. Għati Widen se tittella fil-Pjazza Teatru Real nhar l-10 u l-11 Settembru taħt il-patroċinju tal-President ta' Malta George Vella.